L-MFSA bdiet pass kajman tindirizza farka mir-rebus li spiċċa fih is-Sata Bank. Fil-fatt il-ħamis l-MFSA ħabbret illi b'kollaborazzjoni ma' EY mis-26 ta' Novembru l-ewwel grupp ta' klijenti tas-Sata Bank ser jibdew jirċievu d-depożiti tagħhom. Dawn ser ikunu dawk li għandhom bejn 50 euro u 15,000 euro fil-kont bankarju tagħhom. L-ammonti jindikaw li dawn mhumiex klijenti bankarji ta' kumpaniji kbar li jridu jħallsu lill-impjegati tagħhom fejn uħud minnhom ilhom ma jirċievu paga għal dawn l-aħħar xhur. Fil-fatt, l-għada li ngħatat din l-aħbar ħareġ komunikat ieħor mill-MFSA fejn tħabbar illi se jkun qed jitwaqqaf dak li qed jissejjaħ Hardship Fund. Dan il-fond huwa ntis li jassisti lill-kumpanija affettwati bgħinuna li tieħu l-forma ta' bridge loan. Il-fond se jkun koordinat mill-Malta Enterprise, filwaqt li sitwazzjonijiet oħra meqjusa bħala kritiċi se jiġu indirizzati skont il-każ partikolari.